Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Għanna fiduċja fikom, għanna fiduċja fl-Awċin u fil-Maltin kollha. Stqar dan il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela f'attività politika fil-Birgu fejn elenka l-fiduċja li ngħatat lilu u l-Partit Laburista sena ilu qed tissarraf f'riżultati u għediet imwettqa li jtejbu l-kwalità tal-ħajja tal-Maltin u l-Awċin. Dan sena wara li tnediet il-kampanja elettorali tal-Partit Laburista Malta flimkien mal-proposta fil-manifest elettorali li llum qed jinbidlu f'realtà. Il-Prim Ministru sqar li dan qed isir permezz ta' investimenti f'diversi setturi u semma xi eżempji madwar il-Kottonera. Qed nitkellmu fuq proġetti infrastrutturali, proġetti illi jsebħu l-ambjent, proġetti sportivi, proġetti fejn nitkellmu wkoll dwar ir-restawr ta' mużewijiet u dwar postijiet storiċi oħra bħalma huma s-swar. Investiment tista' tgħid f'kull settur kif wara kollox qegħdin nagħmlu madwar il-pajjiż kollu, investiment bis-saħħa f'kull settur. Fil-fatt huwa ċċenna fuq il-priorità li għandu l-Gvern biex ikompli investi fl-ambjent. Fost l-oħrajn semma l-proġett ta' Shore to Ship li se jwassal għal arja aktar nadifa għal kull min jgħix madwar iż-żona tal-Port il-Kbir u Bir Zebbuġa, flimkien maftuħ ta' spazji ħodor madwar il-pajjiż b'investiment ta' 700 miljun euro. Robert Abela spjega kif fil-waqt li proġetti bħal dawn itejbu l-kwalità tal-ħajja tan-nies, Gvern Laburista ħadem biex il-qagħda ekonomika ta' eluf ta' familji tjiebet. Dr. Abela irrefera wkoll għal fatt li l-ħidma tal-Gvern qed tissarraf ukoll f'ekonomija aktar ħadra, hekk kif għall-ewwel darba fl-istorja 6 minn kull 10 vetturi ġodda ma jaħdmux biss bil-petrol jew bid-diesel imma jużaw l-elettriku. U għalhekk din kienet għada u se tibqa' l-viżjoni tiegħi dwar kif aħna għandna nagħmlu il-politika jekk il-familji Maltin u Awċin se jsibu l-Gvern warahom huma dejjem se jażlu dak li huwa l-aħjar għal pajjiżhom. Dik tibqa' l-politika tagħna u biex nilħqu dawn l-għanijiet irridu naħdmu l-kol flimkien u għax naħdmu l-kol flimkien pajjiżna mhux biss illi jimxi l-qoddim imma jimxi l-qoddim u jkun fost l-aqwa fl-Unjoni Ewropea. Robert Abela rimarka kif dawn ir-riżultati mhux biss jiġu nnutati minn Maltin u l-Awċin, iżda anke mill-istituzzjonijiet internazzjonali li darba wara l-oħra, ibassru tkabbir ekonomiku b'saħħtu għal pajjiżna, hekk kif sar mill-Kummissjoni Ewropea aktar kmieni din il-ġimgħa u anke mill-Bank Ċentrali. Minkejja dan il-Prim Ministru nnota li dawn ir-riżultati jinnuthom kulħadd ħlief l-Oppożizzjoni u għamel referenza għall Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista tal-ħadd li għadda li kien iddominat minn sens ta' superjorità u arroganza. B'differenza dan il-Gvern jilqa' l-kritika tan-nies u jibqa' dejjem viċin tan-nies. Aħna rridu nibqgħu dak il-Gvern illi jibqa' saqajh mal-art, illi jibqa' viċin in-nies, illi jibqa' jifhem il-ħin kollu x'inhuma ir-realtajiet tan-nies, il-weġat tan-nies, l-aspettattivi tan-nies u nkunu aħna l-katalisti biex dak ir-realtajiet nindirizzawhom. Robert Abela tenna li bl-istess mod il-Gvern immexxi minnu se jkompli jaħdem b'umiltà biex itejjeb il-kwalità tal-ħajja tal-poplu Malti permezz ta' politika li tafda fil-poplu. U dik hija l-politika li se nibqgħu nħadmu għaż-żmien illi ġej għax il-fiduċja f'pajjiżna hekk iż-żomma għax il-fiduċja tinkiseb billi temmen fin-nies, billi n-nuqqasijiet tarafhom u tindirizzhom billi s-sabiħ tapprezzah, issaħħu u tippromovih billi l-futur taħdem għalih ħalli jkun aqwa u isbaħ se jkun għax għandna fiduċja fil-poplu Awċi u Malti kollu u għax għandna fiduċja f'pajjiżna.